Jismu Dione Galdes l-addas ta' 59 sena mill-klin illi miet fl-isptar Mater Dei wara l-jumejn ilu sapruħu f'diffikultà meta kien qiegħed jodos fiċ-ċirkewwa. Il-każ seħħ il-ħadd 29 ta' Ġunju propju f'jum l-imnarja meta Galdes ittieħed l-isptar Mater Dei wara li kien sapruħu f'diffikultà waqt li kien qiegħed jodos fiċ-ċirkewwa u spiċċa fil-periklu tal-mewt. Dione Galdes kien ilu snin membru tal-Calypso Sabaqua Club u f'post li tefgħu fuq il-medja soċjali huma ddeskrivewh bħala ħabib li dejjem kien lest biex jagħti parir ġenwin. Galdes kien ukoll addas eċċellenti u dan id-delizzju kien ferma l-qalbu. Il-klabb tal-addasa spjega li Dione Galdes kien jagħti ħafna mill-ħin tiegħu biex jagħti gwida u assistenza lill-addasa oħrajn, tant li ħafna mill-membri għamlu anke prattika miegħu. Sħabu nsistew li n-nuqqas tiegħu se jħalli vojt kbir fil-qalb ta' bosta, vojt li jista' jimtela biss bil-memorji sbieħ li ħalla warajh. Il-Calypso Sabaqua Club ħabru wkoll li kienu se jkunu magħluqin matul il-jum ta' tlieta b'rispett lejn il-memorja ta' Dione Galdes. Intant l-inkjesta maġisterjali u l-investigazzjonijiet tal-Pulizija b'rabta ma' dan l-inċident għadhom għaddejjin.